Id-deputat mexxej l-affarijiet tal-Partit Laburista u Viċ President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Elix Agius Saliba bat ittra l-Ewroparlamentari kollha bid-deċiżjoni tat-Tribunal ta' Arbitraġġ tal-Kamra Internazzjonali tal-Kummerċ dwar il-proċeduri kontra Stewart Healthcare. Stqarrija mill-Partit Laburista qalet li din l-ittra intbatet wara l-itnejn it-Tribunal tal-Arbitraġġ laqa' id-difiża l-Gvern u ċaħat it-talba ta' Stewart Healthcare biex jiġu ikkumpensati wara l-Gvern Malti xolja il-kuntratt li kien hemm fuq il-konċessjoni tal-isptarijiet San Luqa, Kering Grek u l-Isptar ta' Għawdex. Huwa ikkwota id-deċiżjoni tal-ICC fejn intqal il-Gvern Malti ma kisirx l-obbligi kuntrattwali meta temm il-konċessjoni u li ħallas għas-servizzi ngħataw minn Stewart biex bekk ġiet imxejna il-gidba tal-Partit Nazzjonalista dwar l-400 miljun euro. Fl-ittra tiegħu id-deputat mexxej Laburista saq li d-deċiżjoni internazzjonali tikkonferma kif fil-verità Malta ikkommessa lejn trasparenza, il-governanza tajba, is-saltna dritt u l-protezzjoni tal-interess pubbliku. Fl-istqarrija ntqal li għall-Partit Laburista ir-reputazzjoni ta' pajjiżna hi priorità u rappreżentanti tiegħu jaraw li jħarsu l-interess tal-poplu Malti u Għawċi mhux biss f'Malta iżda wkoll lil minxtutna. Dan b'kuntrast mal-Ewroparlamentar Nazzjonalista David Casa li wara id-deċiżjoni tal-ICC reġa' attakka lil Malta. Fil-fatt b'reazzjoni għall-ittra ta' Agius Saliba, Casa bat ittra wkoll lill-Ewroparlamentari kollha biex ikompli ikasbar lil Malta u jmeri is-sewwa magħruf.